Il-Partit Laburista fakkar kif Gvern Nazzjonalista preċedenti kien għażel li jmur għal power station li taħdem bil-heavy fuel oil u njora l-kollox rapporta l-Awditur Ġenerali dwar il-mod kif saru l-affarijiet fil-każ tal-power station tal-BWSC. Dan kollu sar fil-waqt li l-poplu Malti Wawċi kien qed iħallas kontijiet għolja tad-dawl u ilma u l-istess Ministri Nazzjonalisti ħadu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa minn wara dar il-poplu. Fis-qarja l-Partit Laburista qal il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil jidher li sal-lum għadu jemmel il-heavy fuel oil huwa l-aħjar soluzzjoni dan skont dak illi qalu stess f'intervista fl-aħħar ta' Lulju li għadda. Tistaqsin illum ma jidhirlekx li kien żball li ma mortux għall-gass qabel, ir-risposta li nagħti kien hija le, ma jidhirlix li kienet żball. Min-naħa l-oħra Gvern Laburista jinsab on track fuq il-pjani tiegħu biex jorħsu l-kontijiet tal-familji u negozji Maltin Wawċin u jġib l-ena Malta fuq saqajja. Dan kollu permezz tal-qalba l-gass li tfisser arja aktar nadifa u aktar saħħa għall-familji temmet tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.